fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu. Amen. Nerġgħu nitolbuk Missier bil-qawwa tas-salib ta' Ġesu biex tkompli tkebbes fina d-don tal-Ispiritu Santu. Inti wegħdna b'mod solenni Ġesu li kull min jitlob l-itjeb ħaġa lill-Missier, kull min jitlob id-don tal-Ispiritu Santu tkebbes lil qalbna. Biex il-kelma tiegħek tkompli ddawwalna biex ngħixu din il-ġimgħa qaddisa, din il-ġimgħa ta' mħabba, din il-ġimgħa ta' lotja tiegħek. Bil-qawwa tal-Ispiritu Santu għatina qalb li tapprezza aktar l-imħabba tas-salib tiegħek għalina. Għatina l-maħfra għat-tradimenti tagħna bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. U orbotna miegħek mulej Ġesu. Ibgħat l-Ispiritu tiegħek aħna nitolbu kif għallimtna int mulej Ġesu. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sama hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna d-dunubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Marija il-kelma tal-Alla itlob għalina fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu. Amen. Nsemmilkom u nistedinkom għattilet riflessjoni għal matul din il-ġimgħa mqazza illi qed nippreżentaw fuq il-paġna Facebook tad-Djoċesi tal-Knisja f'Għawdex. Ekku l-bieraħ waqafna nimmeditaw ftit fuq dik il-mara li tant apprezzat lil Ġesu u tatna dak il-ġest profetiku ta' konsagrazzjoni saċerdotali, jiġifieri ta' Ġesu illi isir is-saċerdot il-kbir tagħna billi joffri mhux sagrifiċċji ta' bejjem bħalma kienu jagħmlu l-qassisin tat-Tempju ta' Ġerusalemm, imma billi joffri lilu nnifsu fuq is-salib fuq il-Kalvarju. Is-sagrifiċċju perfett tiegħu aħna rċevejna il-fidwa. Ekku, illum nixtieq nitkellem ftit fuq żewġ personaġġi marbuta b'mod intimu mal-rakkont tal-Passjoni. Għandna lil Ġuda illi irbieħ lil Ġesu u għandna lil Pietru illi minkejja l-ħeġġa kollha tiegħu għal mulej Ġesu, mulej jien ma nittradik qatt, ekku x'intiġi s-sija tal-prova jittradih mhux darba ma darbtejn, tlieta. Qabel ma jidden is-serduħ kien qallu Ġesu inti tkun ġaġġ ħadni 3 darbiet. Imma ovvjament se nġib quddiem għajnejja xi sammar fuq Ġuda u Pietru fil-qosor mhux tant biex nikxfilhom għawwarhom ta' għax dan kollu miktub fil-Vanġeli, imma biex indawwal kelma li snin ilu kienet laqtitna ħafna. Jien ma nafx hekk tafux min għandu ċerta età bħali meta kien Papa l-Qaddis San Giovanni Pawlu II. Dan kien ħareġ diversi enċikliċi, ħafna enċikliċi, l-ewwel waħda klassika, il-Feddej tal-Bniedem, Redemptor Hominis. Ħareġ l-enċiklika fuq il-Madonna, Redemptoris Mater, l-enċiklika fuq San Giuseppe, Redemptoris Custos, u ħafna aktar enċikliċi. Però kien hemm waħda mhix faċli biex taqra għax twila u xi ftit tqila xi kultant, illi kien kiteb fuq l-Ispiritu Santu. Fil-fatt it-titlu sabiħ ta' din l-enċiklika hija l-Ispiritu il-mulej li jagħti il-ħajja. Hija l-kelma li ngħidu kull nhar ta' Ħadd fil-Qudiesa meta nlisnu il-kredu. Sa din ilha li ħarġet ta' ma fija tagħlim sabiħ immens fuq l-Ispiritu Santu. Interessanti li fid-diskors li kien għamel Papa Giovanni Pawlu II jitkellem fuq
ir-rwol tal-Ispiritu Santu fil-proċess tal-indiema illi jkollna għal dnubitna. U fil-fatt bħalma jagħmel San Pawl fit-tieni jittra tiegħu lill-Korintin, il-Papa qisu kien tkellem fuq żewġ tipi ta' ndiema. L-indiema li jien insejħilha għax hekk isejħilha San Pawl ġejja mix-Xitan u l-indiema ġejja minn Alla. X'inhi l-indiema ġejja mix-Xitan? Mela x-Xitan kapaċi anqal fina l-indiema, iva kapaċi. Fis-sens illi r-rwol tax-Xitan mingħajr ma nagħmel katekesi fuq l-għadu antik tagħna. Ma r-rwol tax-Xitan huwa li jġarrabna, iħajjarna għad-dnub, u mbagħad meta aħna sfortunatament inċedu għat-tiġrib tiegħu u nċedu għad-dufija tagħna u nidimbu, ekku jerġa' jidħol ix-Xitan u jqanqal fina l-indiema ġejja minnu. Jiġifieri inħossu li nkunu żbaljajna u li dnibna, però ix-Xitan ikun irid illi aħna nibqgħu biss fid-dwejjaq tal-ħsieb tad-dnub tagħna. Dik hija l-indiema ġejja mix-Xitan, qisu l-ewwel iħajjarna u jġarrabna. U mbagħad iċabbasulna ma' wiċċna kif ngħidu bil-Malti, jkun jixtieq illi ngħixu b'qalbna imtaqla bid-dnub imċabbaż ma' wiċċna. Bl-iskoraġġiment, bil-qtieħ il-qalb, illi nkunu fallejna fil-proponimenti tajbin tagħna, nħossuna propju, ħanuża l-kelma Maltija wara naqribsa, żibel. Dik hija l-indiema ġejja mix-Xitan. Mentri hemm l-indiema ġejja minn Alla. Meta l-bniedem jidneb u jaraf id-dnub tiegħu, issa ħanejduha straight. Tiġa hemm ix-xogħol tal-Ispiritu Santu jekk irridu f'din ħaġa, għax xi kultant fis-supervja tagħna u fl-għama spiritwali tagħna u fit-truġija spiritwali tagħna xi kultant lanqas narfu d-dnub tagħna u l-ħsara li nkunu għamilna bid-dnub tagħna. Xi kultant jekk ma nħallux l-Ispiritu Santu jdawwalna, lanqas nindunaw li nkunu żbaljajna u li mhux biss nkunu żbaljajna, imma nkunu ġibna l-ħsara fuqna nnifisna bid-dnub imma anki fuq l-oħrajn. L-Ispiritu Santu allura jenna narfu id-dnub tagħna, narfu il-kruwa tiegħu, però mbagħad joħloq fina dik l-indiema ġejja minnu. Jiġifieri illi għanqanna l-Ispiritu Qaddis biex nersqu taħt is-salib, biex il-mulej Ġesu bil-qawwa ta' demmu jaħsilna mid-dnub tagħna. Jenna narfu l-kruwa tad-dnub, ngħixu l-umiljazzjoni tad-dnub imma ma jħallinix hemm. Ekku jqanqanna biex nersqu għall-maħfra li jista' jagħtina Ġesu biss imsallab meta jaħsilna bid-demm tiegħu. F'moħħi qed tiġi kelma li l-Papa Franġisku kiteb fil-messaġġ tar-Randan ta' din is-sena u jikkwota lilu nnifsu minn dokument fuq is-Sinodu taż-żgħażagħ, Kristu ħaj, Kristu huwa ħaj, Kristu jgħix. Meta jgħid Kristu verament ħabna mela ersaq ja bniedem taħt is-salib. Ħallih ħajaslek b'demmu. Ħallih ħajaffirlek dnubietek. Ħalli inti issir bniedem ġdid. Mela fimtuha? Indiema ġejja mix-Xitan li jekk ma nħallux l-Ispiritu jwassalna Ġesu, issir indiema li ssir tieħi l-qalb, depression, għażball li nkunu għamilna, xi kultant konsegwenzi traġiċi. L-indiema ġejja mill-Ispiritu
meta narfu d-dnub tagħna, imma l-qawwa tas-salib ta' Ġesu li lejh joħodna l-Ispiritu Santu iwassalna biex niggustaw il-maħfra bil-qawwa tad-demm tal-imsallab biex ninkunu nistgħu ngħixu verament ħajja ġdida. Għaliex semmejthom dawn? Ila li iż-żewġ personaġġi, Ġuda u Pietru, fir-rakkont tal-passjoni ta' Ġesu, ifakruni propju fiż-żewġ tipi ta' ndiema. L-indiema ġejja mix-xitan li jgħixha Ġuda konsegwenza traġika illa li joqtol ruħu bideh disperazzjoni għal dak li kien għamel lil Ġesu li mgħallem tiegħu. L-indiema ġejja minn Alla li jgħaddi minnha Pietru li jara fl-isbal tiegħu jibki biki taqsim il-qalb ma jirċievi l-maħfra bil-qawwa tas-salib ta' Ġesu b'mod partikolari dik id-dera tal-irxoxt xatt il-baħar tal-Galilija meta l-tliet darbiet Ġesu jistaqsih tħobbni jien aktar mill-oħrajn iva mulej, inti taf li jiena nħobbok. Kull fejn qalu l-indiema huma kompluti. Kemm isaqsuni domandi fuq Ġuda n-nies, ovvjament jien m'għandix tweġibiet 100%. San Mark jgħid kapitlu 14, vers 10 jekk għandkom il-Vanġelu f'idejkom. Imbagħad Ġuda l-Iskarjota wieħed mit-12 mar għand il-qassisin il-kbar biex jagħtihom lil Ġesu f'idejhom. Għal din l-aħbar ferħu ħafna u weduh li jagħtuh xi flus. U beda jfittex il-waqt tajjeb biex jagħtihom lil Ġesu f'idejhom. Ekku San Mark ma tantx jagħtina dettalji, aħna nafu minn Vanġeli oħra li Ġuda kien rej bħall-flus u forsi din kienet l-għerq tat-tradiment jista' jkun l-għerq tat-tradiment ta' Ġesu biegħu għall-flus. San Ġwan fl-aħħar rakkont tal-aħħar ċena ifakkarna li Ġuda mhux biss kien rej bħall-flus, ma saħansitra fil-mument tat-tradiment ftit qabel ma jittradixxi lil Ġesu, skużawni, ftit qabel ma jittradixxi lil Ġesu, Satana daħal ġo fih. Min jaf għaliex ittradih? Forsi fehem li Ġesu ma kellux iwaqqaf saltna ta' din id-dinja. Fehem li ma kien se jiggwadanja xejn la poter u lanqas flus. La poter u lanqas pjaċir li jkun fuq l-oħrajn. Hija traġika u drammatika. Ġuda kien wieħed illi Ġesu għażlu biex ikun miegħu. Ġuda għex ma' Ġesu, sema lil Ġesu jippritka bil-kelma setana tiegħu, ra l-mirakli, ra l-eżorċiżmi ta' Ġesu. Sta minkejja kollox ekku. Fil-mument tal-prova ferħ kbir għall-qassisin il-kbar, għall-qassisin u l-kittieba ftehim magħhom biex jagħtihomlhom jagħti lil Ġesu f'idejhom. Huma li kienu qed iħammu kif rajna l-bieraħ kif se jaqbduh fil-festa mhux fil-festa. Ekku, daqs li kieku l-bajtra taqa' f'ħalqhom kif ngħidu bil-Malti, jiġi wieħed minn tiegħu mit-12 l-apostlu u jbieħu. Aħna nafu li almenu skont il-Vanġelu ta' San Mark Ġesu jilmenta fuq dan it-tradiment, speċjalment waqt l-aħħar ċena. Tassew ngħidilkom qegħdin kapitlu 17 tal-kapitlu 14 qegħdin vers 17
tal-kapitlu 14 tassew ngħidilkom li wieħed minnkom se jittradini wieħed li qiegħed jiekol miegħi. Ekku, huwa Ġuda dak li bill il-ħobs tiegħu fil-platt ta' Ġesu. U sfortunatament, ekku propju fil-ġnien tal-Ġetsemani, jgħidulna l-Evanġelisti kollha, Ġuda jagħti lil Ġesu f'idejn l-asses b'sinjal ta' bewsa. Sinjal ta' affettività u ta' mħabba, Ġuda javvelenah u jsir sinjal ta' tradiment. Ġesu stess ukoll jilminta fuq dan. Aħna nafu mill-Vanġeli illi f'ċertu mument Ġuda jiddispjaċih. Xtaq jerġa' jdawwar l-arloġġ lura, imma kif ngħidu bl-Ingliż, it was a bit too late. Ekku, jindem, jaraf l-iżbal tiegħu. Jaraf li kien bih dak li mhux biss kien mallem għalih għal 3 snin, imma kien bih lil dak illi kellu jingħata għalina. Indima ġejja mix-xitan. Ekku, x-xitan iġabbaslu ma' wiċċu id-dnub tiegħu, it-tradiment tiegħu. U b'att ta' disperazzjoni Ġuda jitħalla. Ġuda jneħħi ħajtu bidejh. Imma anki indima ġejja minn Alla li aħna għedna forsi tidher b'mod ikoniku, b'mod eżemplari fil-ġrajja ta' Pietru. Dak Pietru illi tant kienu ħobbu lil Ġesu, dak Pietru illi dejjem kien l-spokesman tal-Apostli bħalma nafu mill-Vanġeli. Dak Pietru illi insista mal-mulej Ġesu li ju kien se jibqa' miegħu. Ekku, jekk pereżempju niftħu l-Vanġelu skont San Mark dejjem fil-kapitlu 14 u naqraw il-vers 28, 26, imbagħad kantaw is-salmi u ħarġu lejn l-għolja taż-żebbuġ u Ġesu qalilhom il-koll se titħawdu għax hu miktub nidrob ir-raj u n-naċ jitferxu, imma wara li nqum mill-mewt immur fil-Galilija qabilkom. Qallu Pietru hawnhu ukoll jekk jitfixkel kulħadd. Jiena ma nitfixkelx. Tassew ngħidlek, qallu Ġesu, li llum dal-lejl stess qabel ma s-serduk ikun idden darbtejn, int tkun ġaġġ ħadni 3 darbiet. Iżda Pietru tenna bil-qawwa kollha. Ma niċħdekx le, anqas jekk ikolli mmut miegħek. U l-oħrajn ukoll kollha qalu l-istess. Araw iċ-ċertezza ta' Pietru. Ħaseb li kien Superman, invinċibbli. Nesa li aħna l-bnedmin fil-mument tal-prova minkejja l-intenzjonijiet kollha tajba tagħna. Fil-mument tal-prova jekk ma nqogħdux attenti kemm huwa faċli notru jien, intom, kulħadd. Miskin min jaħseb illi mhux se jotor fil-mument tat-tiġrib. Pietru hekk ħaseb mulej jien ma niġħdekx anki jekk inkolli mmut miegħek. Imma għandna nafu x'jiġri meta Pietru jidħol fil-bitħa tad-daħla tal-palazz fejn Ġesu kien qed jidher quddiem il-qassissin il-kbar. Isimgħu x'jgħid San Mark qegħdin dejjem fil-kapitlu 14 mill-vers 66
sal-aħħar tal-kapitlu, sal-vers 72. Waqt li Pietru kien isfel il-ġewwa mid-daħla tal-palazz, ġiet waħda għaddejja tal-qassis il-kbir. Kif rat li l-Pietru qiegħed asħana waħlet għajnejha fuqu u qaltlu intu wkoll kont ma' Ġesu ta' Nażaret. Immu ċaħatu qal, ma nafx minix nifhem x'inti tgħid. U ħareġ il-barra fid-daħla tal-palazz u s-Serduk idden. Il-qaddejja ratu u reġgħet bdiet tgħid lil dawk li kienu hemm dan wieħed minnhom. U mill-ġdid ċaħad. Wara ftit dawk li kienu ħdejh reġgħu qalu lil Pietru tassew int wieħed minnhom. Għax intu wkoll mill-Galilija. Imbagħad qabad jisħet lilu nnifsu u jaħlef jien ma nafux lil dan il-bniedem li qegħdin issemmu. Minnu fih is-Serduk idden għat-tieni darba. Pietru ftakar fil-kelma li kien qallu Ġesu. Qabel ma s-Serduk jidden darbtejn, int tiġħadni 3 darbiet. U nfexx jibki. Anzi, li kieku kellna nġibu quddiem għajnejna. Il-Vanġelu skont San Luqa jżid li f'dak il-mument Ġesu ħares lejn Pietru. Għajnejn Ġesu iltaqgħu ma' għajnejn Pietru. Għajnejn Pietru f'dak il-mument kiefer ta' tradiment iltaqgħu mal-għajnejn kollha ħniena ta' Ġesu. U nfexx jibki biki taqsim il-qalbi San Luqa. Dik il-bikja kemm kienet importanti għal Pietru. Hija l-bikja li tesprimi id-dispjaċir tiegħu immedjat u li kien kważi daw li ma kienx jaf lil Ġesu u li kien saħet u tkellem ħażin li ma kienx jafu. Immedjatament jaraf l-iżball kbir tiegħu. U nfexx jibki biki taqsim il-qalb. Hekk kull indiema ġejja minn Alla. Jaraf l-iżball tiegħu. Imma hija bikja illi turi indiema vera. Anki jekk Pietru kellu jaħrab waqt il-kaos tal-passjoni. Nafu illi kellu jerġa' jiftaħ qalbu għal Ġesu. U kif għedna ftit minuti ilu, dan jidher b'mod ċarismu meta l-irxox tal-3 darbiet jitlob lill-Apostoli tradijaħ 3 darbiet stqarrija ta' mħabba iva mulej fl-aħħar qallu Pietru. Inti taf kollox, inti taf li jiena nħobbok. U jista' jirċievi allura dan Pietru bil-qawwa tal-mew ta' Ġesu u l-qawmien tiegħu seta' jirċievi il-ħnina infinita ta' Ġesu innifsu u jerġa' jqum fuq saqajh biex jgħix fl-imħabba, biex jgħix ħajja ġdida. Huwa żmien il-biki l-aħwa taw. Biki mhux forsi għas-sitwazzjoni mwera li għaddej minnha anki jekk itik li tibki x'intara din it-tbatija kollha li hawn bħalissa f'tant familji fid-dinja mhux biss fil-Gżejjer xkejkien tagħna. Imma forsi l-mulej qed jitlobna induqu l-imħabba tremenda tiegħu mis-salib biex nibku biki tandiema. Biki tandiema ġejja minn Alla, mela mhux bikja ta' disperazzjoni, imma bikja li tenna narfu li l-kol kemm aħna nisbaljaw, li l-kol kemm aħna dnibna fil-passat u fil-preżent tagħna, imma bikja li se twassalna f'dawn il-ġranet
taħt is-salib ta' Ġesu. Biex hemmhekk jaħsilna b'imħabtu, jaħsilna bil-maħfra tiegħu, jaħsilna b'demmu u anki din is-sena iwellidna għal ħajja ġdida frott il-ħnina infinita tiegħu. Mulej għamel li ma nistħux nibku d-nubietna, nibku l-ħażen tagħna bħal Pietru, nibku l-infedeltajiet tagħna, nibku l-iżbalji kbar u żgħar, nibku l-ħsara li għamilna lilna nfusna l-ħadd ieħor. Imma nibku għax nemmnu li l-Ispirtu se jwassalna taħt salibek Mulej Ġesu biex taħsilna u twellidna mill-ġdid. Din hija t-talba tagħna li nagħmlulek minn qalbna illum. Insellmikom.